Il-liġi dwar il-liċenzjar tal-kuntratturi li hija l-ewwel waħda tax-xorta tagħha f'pajjiżna se ddaħħal l-obbligu ta' polza ta' assigurazzjoni għal kull proġett li jidħol għalih kuntrattur. B'dan ifisser li kuntrattur huwa obbligat li jiżgura li l-proġett li qed jitwettaq hemm polza ta' assigurazzjoni sakemm jitlestgħu ix-xogħlijiet f'dak il-proġett. Dan intqal fi stqarrija mill-Ministeru għall-Ippjanar immexxi mill-Ministru Stefan Zrinzu Azzoppardi fejn irrefera għall-istqarrija tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Iżviluppaturi. Intqal li l-avviż legali li ddaħħal fis-seħħ nhar it-tlieta li għadda huwa bidla importanti u li se jpoġġi obbligu fuq min jikseb il-liċenzja ta' kuntrattur meta jwettaq dan ix-xogħol. Il-Ministeru għall-Ippjanar sostna li l-avviż legali dwar il-liċenzjar tal-kuntratturi ġie ippubblikat wara proċess estensiv ta' konsultazzjoni u qiegħed iddaħħal obbligi fis-settur tal-kostruzzjoni li ma' obbligi qatt ma kienu jeżistu. Intqal li saru konsultazzjonijiet estensivi mal-Assoċjazzjoni tal-Insurance Maltija li pparteċipat u tat il-veduti tagħha biex qed jiddaħħal dan l-obbligu. Fit-tmiem din l-istqarrija ġie sostnut li l-Gvern se jkompli jaħdem mal-partijiet involuti biex isseħħ l-implementazzjoni ta' din il-bidla filwaqt li se jkompli jieħu deċiżjonijiet biex issaħħaħ il-qafas regolatorju għall-industrija tal-kostruzzjoni bilan li tiddaħħal aktar responsabbiltà, serjetà u kwalità ogħla. Sa dan it-tant l-applikazzjoni biex wieħed japplika għal-liċenzja mal-BCA se tiftaħ it-tnejn li ġej u tibqa' miftuħa sal-aħħar ta' Ottubru.